F'mument mill-ar ta' ħajjithom f'dik li kellha tkun vaganza mixtieqa mit-tifla biex tara l-Baħar Malti, il-qraba ta' Olivia Wojnowska sabu l-appoġġ tal-Police Support Response Team l-SRT, it-taqsima ġdida tal-Korp tal-Pulizija li b'ħidma mal-Victim Support Agency 24 siegħa kuljum tassisti lil familjari f'ċirkostanzi traġiċi. Pass mal-qraba ta' Olivia fiċ-Ċirkewwa kien hemm l-uffiċjal tal-SRT Timothy Semserovis u s-Supretendent tal-Pulizija Silvana Gafa. B'dan il-mod il-Pulizija li qed jinvestigaw setgħu jiffokaw dwar l-investigazzjoni. Waqt il-programm Via u Va fuq Radio Malta spjegaw kif affaċċjaw il-ħafna mistoqsijiet tal-familjari tat-tifla. Il-familjari jkunu jafu imma dik kif mietet, imma dina batiet x'ġara eżatt. Daw ma jifhmux bil-lingwa Ingliża. Allura kollox kull ma ngħidu irid ikun hemm l-interprete. Il-familjari barra minn Malta lanqas kienu jafu ma qalulhomx qed jiġri. Inti trid tara s-sejf tal-ħaddiema wkoll u inti x'tista' tagħmel f'dak il-ħin partikolari x'inhu possibbli. Imma biex inti tikkomunika dawk id-deċiżjonijiet lill familjari huma tqal ukoll għax inti ikollhom l-emozzjonijiet tagħhom, iridu noqogħdu attenti il-well-being tagħhom kif huma wkoll jekk humiex fi stat tajjeb li jibqgħu waħedhom. Fissru l-irwol tagħhom bħala l-pont bejn il-qraba u l-investigaturi. Kruċjali kienet ir-relazzjoni tajba ħafna ta' fiduċja li l-uffiċjal Serovis bena magħhu it-tifla. Il-support ma jinvolvix biss dak li ngħidu. Sempliċement inkunu qegħdin hemmhekk nkunu kalmi u umani u kol biżejjed għalihom. Mindu bdiet topera mis-sajf li għadda l-SRT assistiet lil ftit aktar minn 300 persuna b'rabta ma' 74 każ differenti. Intant waqt Via u Va intervjena wkoll iċ-Chief Assistance and Rescue Officer tal-Protezzjoni Ċivili Mark Zammit. Wissa li t-temp li fixkel l-operazzjonijiet ta' salvataġġ fiċ-Ċirkewwa fil-bidu tal-ġimgħa li għaddiet sa jerġa' jirrepeti ruħu. Qed jimmarka illi dan ir-riħ il-maltemp ħajbda wara l-ofsinhar illum u jkompli mal-ġurnata ta' għada. Fistqarrija l-Uffiċċju Meteoroloġiku issa l-riħ mill-punent li jdur mill-Majjistral il-Ħatt issa jkun qawwi għal qawwi ħafna fuq il-Gżejjer Maltin. It-twissija tibqa' fis-seħħ mill-inqas sal-Ħadd filgħaxija.